Attinium konsekuttiv tħassu l-attivitajiet tal-karnival kawża tal-maltemp li ħakem il-gżejjer Maltin. Xi ħaġa li żgur mhux forsi ħalli ddieqa kbira fost dawk kollha li għal sena sħiħa ħadmu qatih għal dan iż-żmien li jgħixu għalih. One News tkellem mad-direttur artistiku tal-karnival Jason Busuttil li ma naqasx milli jesprimi d-dieqa tiegħu tal-partiċipanti li ma kellhomx iċ-ċans li matul dan il-jum jiċċelebraw il-karnival. Dispjaċir kbir di fost il-partiċipanti u anke aħna l-kumitat organizattiv tagħmel ngħidu li nfaqna ħafna iktar flus minn soltu biex nagħmlu dan il-karnival speċjali għal Vellet tal-2018. Dieqa kbira u għax anke in-nies li ħalsu għal dawk il-kostumi sbieħ flok igawduhom 6 ijiem ħajgawduhom biss 3 ijiem. Imma di motor ta' ħaddix ta' kien inkonvenjent kbir li ġabna f'din is-sitwazzjoni li kellna nakkanċellaw anke l-karnival illum. Bil-maltemp qawwi li ħakem il-pajjiżna bejn il-ġimgħa u s-sibt mhux biss ħassar l-attivitajiet iżda kkawża wkoll ħsara teknika. Il-lejla kellna nikkanċellaw kollox inħabba forza ta' riħbej 87 li ħażid matul il-ġurnata u żgur li ma kienx ħajkun viabbli li nkomplu l-karnival plus hekk għandna ħafna u ħafna ħsara li ġranna matul il-lejl. Speċjalment f'Pjazza Tritoni ġranna ħafna ħsara fejn jitlu dawlu u sawndu hekk li kellna preparat għall-ballu ta' flaġija u l-pjazzija letteralment bl-ilma ġifieri mhux tajba sħin. Ħsara li soffrew ukoll numru ta' dilettanti tal-karnival li l-maltemp ikkawżalhom ħsarat kbar fuq il-karru tagħhom, karrijiet li ma rnexxilhomx jagħmluha sa t-toroq tal-Belt Valletta. Mistoqsi fuq il-jum tal-ħadd, Busuttil qal li kollox jinsab preparat biex il-programm skedat isir kif pjanat. Qed nippreparaw li għada fil-għodu jkun kollox kif inhu pjanat, jiġifieri letteralment issa tgħid jibda l-ispettaklu ta' sfin u l-isfilata madwar il-Belt Valletta u mbagħad ballu tritoni flok ħajsir ilhom ħajsir letteralment għada filgħaxija. Bil-maltemp reġa' qajjem id-diskussjoni tek għandix tinbitel id-data tal-karnival f'pajjiżna biex issir fi żmien li fih ma jkunx hemm xita. Bid-direttur artistiku sostna li ma jaqbilx, għaliex huwa frar ix-xahar iddedikat għall-karnival. Dan mhux kwestjoni ta' mejju l-frar, frar jiġu organizzati l-karnivali ta' madwar id-dinja kollha, pereżempju l-Ewropa, hija l-Italja hemm 47 karnivali jiġu ċċelebrati f'dan iż-żmien, jiġifieri xita bħalna għandhom illum. Ovvjament il-villaġġ tal-karnival jippreserva għandna l-karijiet kollha ma jkunux barra l-elementi. U nemmen li nibnew diskussjoniet ukoll li anke l-karnival ikun fuq ġiex weekend biex hekk ma jinnexxirex weekend jinnexxi fuq weekend ieħor.